L-Awtorità tal-Ippjanar ivvotat favur l-approvazzjoni tal-proġett tal-midi għal Manuel Island li fost oħrajn jinkludi l-bini ta' 600 appartament, lukanda, kazino, ħwienet, jott marina kif ukoll plazas u numru ta' spazji miftuħa. Din is-saga ilha għaddejja snin twal tant li għal Manuel Island diġà kien hemm outline development li jmur lura l-1999 u li jippermetti żvilupp għal 135,178 metru kwadru u spazji miftuħa limitati. Fil-vot tal-ħamis il-membri preżenti kellhom żewġ għażliet jew li jaċċettaw l-iżvilupp permess fl-1999 jew inkella l-verżjoni riveduta. Bil-vot imur favur it-tieni għażla dan ifisser li l-proġett tal-midi se jkun jista' jifrex l-iżvilupp fuq żona ta' 8,000 metru kwadru inqas minn dik permessa fl-1999 u b'16,000 metru kwadru aktar fi spazji miftuħa. Fost dawk li votaw favur kien hemm ukoll ir-rappreżentant tal-Kunsill Lokali tal-Gżira wara li xurielu l-Kunsill Lokali kien parti minn numru ta' entitajiet li daħlu fi ftehim dwar dan il-proġett. Kien biss ir-rappreżentant tal-NGOs illi vvota kontra. Il-proġett kontroversjali fl-aħħar ġimgħat wassal għal diversi twissijiet minn għaqdiet mhux governattivi imma wkoll diversi residenti, tantu hekk li petizzjoni biex minflok l-iżvilupp Manuel Island tinbidel f'Park Nazzjonali kisbet 6,000 firma.